Ja, det är vi. Jina nixtieq illi l-animal welfare f'Malta li onnet napprezza kemm il-poplu Malti jħobb l-annimali. Jina nemmen li jekk inti issiba ġo qalbek li tħobb annimal, mela jli inti kemm issiba ġo qalbek aktar li tgħin individu ieħor bniedem ieħor bħalek. Aħfruli però bil-fors ħansemmi proposti li iva għamilnihom aħna għadhom mhux maħarġux kollha li huma proprju fuq animal welfare għandu jkun hemm korsijiet kif suppost fl-amkas fl-università illi jiffurmaw, jimmoldjaw nies professjonisti li f'qalbhom jafu jsibuha li jħobbu annimal. Għandu wkoll ikun hemm din importanti ħafna courses f'Malta fl-Università ta' Malta li t-tfal tagħna jistgħu bihom isiru veterinarju. Illum għandna nies illi l-istorja tiegħi naħseb din hija. Jiena m'għandix ġiha ma kontx ġiha minn familja li jhom hu missieri stetgħu iħallsuli 20 ta' eluf tal-liri biex jiena mmur nistudja barra minn Malta biex insir veterinarju. Ħafna nies nemmen li jistgħu jkunu veterinari vera tajbin, imma għax mhumiex ġejjin minn familji li jistgħu ħalsulhom, allura jaqtgħu qalbhom u ma jsirux. Jiena tfal tiegħi dejjem kienu mdorrijin. Il-politika ngħixuhax, il-politika hija kull nifs li nieħdu f'ħajjitna għal kull deċiżjoni li nieħdu aħna u li jieħdu għalina. U jew ġieli pereżempju qabel jorqdu tfal nitolbu għal Prim Ministru. Jitolbu għal-kap tal-oppożizzjoni tgħidu li ma tfal żgħar iva, jiena da fil-politika tfal tiegħi dawn it-terminoloġija jismgħu għalhekk kollu. Jiena nemmen ħafna wkoll fil-mirakli. Jiena kont fortunata biżejjed illi mirakli ġrawli ħafna. Għandi żewġ titfal, l-ewwel tqala tat-tifel tiegħi kienet kważi impossibbli, jiena għamilt 9 xhur l-isptar, jgħiduli kull ġurnata li t-tifel tiegħi jiena ma stajtx inwaslu sal-aħħar ta' tqala tiegħi. Illi għamlu li ħafna interventi biex jirnexxieli nżomm dan it-tifel, però dejjem imment illi dan it-tifel kien se jirnexxieli nweldu llum it-tifel imqareb ta' veru għandu 13-il sena jiġri l-bambin tani miraklu tajjeb. Però l-ikbar miraklu li jiena għext kien propju fit-tieni wild tiegħi, fit-tifla tiegħi, meta kelli 3 xhur tqala u erġajt bdejt nara s-sintomi problematiċi li kelli fl-ewwel tqala. U lili qaluli isma' ġen, issa 5 snin ikbar, inti mara għandek 35 sena, kellek diġa tqala impossibbli rnexxielek, però din id-darba ġo fik għandek tarbija mejta. Jiena ma ridtx nemmen, kont inħossni li jiena ma jistax ikun li għandi tarbija mejta ġewwa fija. Għamilt it-testijiet kollha, ġo sptarijiet privati, kull imkien għamiltom jiena. U ix-xjenza il-ħin kollu kienet tgħidli u turini u tipprovali quddiemi illi t-tarbija tiegħi ta' 3 xhur kienet mejta ġo fija. Jiena ma stajx naċċetta, l-familja tiegħi kienu jipprova jwensuni, ġen għandek diġa tifel, però jien ma stajt naċċetta ħabel ebda, forsi jista' jkun għandi rażib sa wkoll. Mort l-isptar, niftakar qatt ma ninsiha din il-ħaġa, jiena kont inxurjata ful, jiena stajt immur ġo sptar privat u nibda mal-ewwel u jneħħu li din it-tarbija minn ġo fija, però ma nafx għalfejn ridt immur ġewwa l-isptar tal-gvern Mater Dei li minn hawnhekk nirringrazzjahom minn qalbi jiena. Jiena meta ngħaddi minn da żmien ħobb noqgħod waħdi, battil kulħadd id-dar u kont waħdi l-isptar f'sitwazzjoni tal-biża imbikma, però xorta bit-tama li għandhom żball. U fil-fatt, wara li għamlu li t-testijiet kollha, indunaw wara 3 xhur jgħiduli li għandi tarbija mejta, illi jiena fil-verità kelli tarbija b'saħħitha ġo fija. U ma nafx, jekk mhux miraklu dan, ma naħsibx li jista' jkolli miraklu isbaħ minn dan. Ġifieri jiena nemmen jgħiduli li tridu intom, tistgħu tgħiduli x-xjenza, kollox. Jiena nemmen illi iva dak li huwa impossibbli jista' jkun possibbli fil-verità.